Fost it-teżori sbieħ li għannu l-Għawdex tagħna insibu Ir-Rivista Il-Ħajja Għawdex li twildet 75 sena ilu. Mal-medda ta' snin din il-pubblikazzjoni beqgħet tikber u tisbieħ, mhux biss fil-libsa u d-daqs tagħha imma wkoll fil-ħsieb u fil-viżjoni. Toffri vuċi friska, ċara u qawwija. Hija l-unika vuċi midbuha tal-Għawċin. Meta mqabbla ma' rivisti oħra jista' jkun li Il-Ħajja Għawdex tidher pjuttost provinċjali. Iżda għall-Gżiritna tibqa' leħen importanti u meħtieġ. L-ewwel nett għaliex huwa l-leħen nattiv tagħna l-Għawċin moni bil-kisra Għawċija. Twassal ukoll il-ħsus ta' dawk kollha li jgħozzu lil din il-gżira f'dak li għandu x'jaqsam ma' twemmin, il-familja, l-edukazzjoni, ix-xogħol, il-kultura, l-ekonomija, l-isport u l-bqija. Il-75 sena tar-Rivista juru kemm tabilħa Għawdex għandu bżonn il-vuċi tiegħu fil-medja stampata. Ir-Rivista Il-Ħajja Għawdex qed tagħlaq 75 sena, 3/4 ta' seklu. Niddubitawx pubblikazzjoni oħra Għawċija illi baqgħet għaddejja għal dan iż-żmien kollu mingħajr interruzzjonijiet. L-ewwel darba li ħarġet kien fl-10 ta' Ġunju 1945, dritt wara it-tieni gwerra dinjija. Nista' ngħid illi il-firxa ta' ħajjita inħares lejja bejn żewġ gwerer. It-tieni gwerra dinjija li kienet għadha kemm ħirġa minnha anke Malta flimkien mad-dinja. U allura x-xewqa tal-Knisja dritt wara l-gwerra illi tasal għand in-nies u li l-Għawċin ikollhom ġurnal tagħhom f'idejhom dak iż-żmien. U gwerra oħra ta' natura ħafna differenti li għadna kemm iġġelidna flimkien, il-COVID-19, illi setet kienet it-tmiem ta' ħafna inizjattivi sbieħ li kienu qegħdin isiru f'pajjiżna u fis-soċjetà tagħna, imma din ir-rivista baqgħet għaddejja anke f'dan iż-żmien bir-regolarità tagħha u tasal għand il-qarrejja. L-iskop kien dejjem wieħed maqsum fit-tnejn biex ngħidu hekk. Hija rivista hija pubblikazzjoni maħruġa mill-Knisja f'Għawdex, imma li tifrex il-ħarsa tagħha ħafna iktar lil hinn minn dak li huwa purament tal-Knisja. Fil-fatt il-ġurnal Għawdex kif ħareġ dak iż-żmien 75 sen ilu u mbagħad bil-bidliet kollha li saru fih sakemm sar rivista bl-isem Il-Ħajja Għawdex, dejjem rid jaqdi l-iskop illi ikun leħen għall-Għawċin, imma li anki jmur lil hemm mixtut tal-gżira ċkejkna tagħna. Bil-ħafna artikolisti u kontributuri tiegħu ried qisu jifrex il-ħarsa tiegħu fuq l-oqsma kollha tal-ħajja Għawċija, għalhekk Il-Ħajja Għawdex naħseb illi kienet deċiżjoni għaqlija dik ta' dakinhar il-mibki Isqof Nikol Giuseppe Kawki illi meta kien editur tagħha għammida b'dan l-isem ġdid. U sal-lum wara 75 sena din ir-rivista għadha qed tipprova tkun vuċi għal l-oqsma kollha tal-ħajja Għawċija blan li twassal il-Għawdex ukoll lil hemm minn dak li huwa purament tal-gżira tagħna u tant ukoll abbonati allura li għandna fil-gżira ta' Malta u anki lil hemm minn xtutna. Iż-żmien tal-pandemija tal-coronavirus illi għexna flimkien bħala Maltin u Għawċin flimkien mad-dinja kollha ġabna quddiem mistoqsija importanti li konnilna nagħmlu. Għad fadal post l-istampat, il-karta stampata għad għandha l-qawwa li kellha 75 ilu meta beda joħroġ dan il-ġurnal. Hija mistoqsija li aħna ma nistgħux ma nagħmlux meta tqis illi ħafna minn nies tagħna, speċjalment il-ġenerazzjonijiet iż-żgħar, ftit għadhom ifittxu il-kotba stampati, il-gazzetti, imma jaċċessaw kollox virtwalment. Jiena forsi ġej daqsxejn mill-qasam konservattiv imma għadni nħobb u napprezza l-karta stampata u nemmen li ħafna minn nies tagħna ma jibdluha ma' xejn. Però ma nistgħux aħna ma nadattawx ma' żminijiet kif l-edituri ta' qabli biex ngħid hekk mexxew lil din ir-rivista minn żmien għal ieħor skont il-bżonnijiet illi s-soċjetà kienet titlob dak iż-żmien, illum ukoll iridu nwieġbu għal din id-domanda. U fil-fatt għalkemm qed inżommu il-ħakma tagħna biex ngħidu hekk fost l-abbonati li jippreferuha taslilhom id-dar u qalbu fil-karti tagħha, fil-paġni tagħha, imma qed nagħmlu din il-qabża l-ewwel nett billi sentejn ilu wara li fakkarna l-1000 ħarġa morna għar-rivista kollha kemm bil-kulur u fl-aħħar sena anki bl-layout kollu kemm hu ġdid u modern. grazzi għal kollaboraturi li għandna fil-bord editoriali. Imma issa qegħdin imorru wkoll online. Fil-fatt fl-aħħar ġimgħat
jew xhur biex ngħid hekk bi pjaċir nista' ngħid illi f'kollaborazzjoni mal-Ministeru għal Għawdex u mal-Biblioteka Nazzjonali qed niddiġitizzaw il-ħarġiet kollha kif qed ngħid fuq 1000 ħarġa issa sew ta' din ir-rivista biex nagħmluhom aċċessibbli online għal riċerkaturi tista' tgħid li ħadd tkun enċiklopedija dwar Għawdex fid-dinja virtwali. U qed nisploraw dejjem modi ġodda wkoll ta' kif din ir-rivista tista' tasal għand aktar nies permezz tad-dinja diġitali. U b'dan il-mod naħseb illi nkunu qed nirrispettaw ix-xewqa kemm tal-fundaturi ta' din ir-rivista, l-Isqof Giuseppe Paċ u Patriark Curzio Cerri. Imma wkoll ix-xewqa tal-isfijiet tagħna, tal-Isqof Mario Grek u ta' dawk li jħobbu din ir-rivista illi inkomplu nżommu ħajja il-memorja ta' Għawdex anki permezz tal-karta stampata imma anki formats differenti bħal huwa wkoll dak diġitali. Daqskemm huwa importanti li tiġi miktuba l-istorja, daqsant ieħor huwa meħtieġ li r-rivista trewwaħ dawk l-intuizzjonijiet u ħolm dwar il-ġejjieni ta' Għawdex tagħna f'kuntest nazzjonali. Ir-rivista taf tissokta tkun għodda tajba biex il-bxara it-tajba tkompli tintaġen u taġen il-kultura tagħna b'dawk il-valuri sodi li ma' żmien bnew il-karattru Għawċi. Meta beda joħroġ il-ġurnal Għawdex fis-snin 40, ftit kien hawn ġurnali oħrajn li rrapportaw dwar dak li qed jiġi fil-Gżira Għawċija. Għawdex bħalma idejjem l-istorja tiegħu jilgħab rwol sekondarju fuq il-pjattaforma biex ngħidu hekk nazzjonali. U allura l-Għawċin stess tħabtu biex ikollu l-ġurnal tiegħu u ħafna Għawċin kienu jistennew dan il-ġurnal sabiex ikunu jistgħu jaraw x'ġara fil-Gżira Għawċija aħbarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' Għawdex. Ma' żmien dan inbidel illum l-aħħar aħbar inti tasal għandek mill-ewwel permezz tal-mezzi soċjali u allura b'dan il-mod ir-rivista bil-fors ridet tibdel xi ftit ir-rol tagħha saret iktar post ta' diskussjoni fejn wieħed jiddiskuti ċerti argumenti dwar il-ġid, il-futur tas-soċjetà Għawċija minn pubblikazzjoni li rridu ngħidu qatt ma kienet strettament reliġjuża, imma forsi ċertu kontenut reliġjuż ma' żmien qed istieħu xejra aktar ta' natura soċjali, kulturali, artistika, anke diskussjoni politika għaliex le. Dak kollu illi b'xi mod jolqot l-interessi tal-Għawċin. Jekk nistgħu nitkellmu dwar strateġija, l-istrateġija tagħna hi illi kull ma jmur nolqtu iktar il-firxa sħiħa tas-soċjetà Għawċija, udjenza aktar wiesa minn artikli ta' natura ta' riflessjoni u diskussjoni għal oħrajn ta' informazzjoni, dokumentazzjoni tal-istorja ta' Għawdex b'mod illi flimkien dawn il-kontribuzzjonijiet kollha jagħtu lil din ir-rivista xejra aktar ta' enċiklopedija ħajja dwar tassew il-ħajja f'Għawdex. Dan l-aħħar id-Djoċesi ta' Għawdex waqfet uffiċjalment fondazzjoni li bħala għan prinċipali għandha il-ħarsien u żamma fis-stat tajjeb tal-patrimonju miktub ta' din ir-Rivista djoċesana. L-Isqof Mario Grek sellem u rat ħajr li 8 edituri, kontributuri u lill-abbonati li bil-ħiliet tagħhom żammew ħajja lil din l-unika rivista tal-Għawċin. Il-ħajja f'Għawdex jien niddeskrivija bħala dik il-kewba li tixel lit-tliet għoljiet. Fis-sens li hija vuċej tal-poplu Għawċej fl-arena nazzjonali. Sal-lum matul dawn il-75 sena din ir-rivista għexet bil-impenn tad-Diocese. Issa biex niggarantixxu li jkun hemm futur u ma tiġix nieqsa dejn il-kewba ma tintefiex, ħassejna li nagħtu iktar konsolidament lil dejn ir-rivista billi waqqafna dejn il-fundazzjoni. Jiena fiduċjuż illi dan il-mekkaniżmu il-volontieri illi dejjem sibnihom u nittama jibqgħu joffru is-sem tagħhom din il-kewba fuq it-tliet għoljiet tkompli tiddej u xxerret id-dawl tagħha mhux biss fuq dan ir-reġjun imma anke lil hinn minn xtutna.